It-tnejn filgħodu il-Partit Laburista ħabbar aktar proposti dwar il-qasam tas-saħħa. Proposti jimmirati bilan li l-pazjent jiġi l-ewwel u tingħatalu lura id-dinjità tiegħu. Dawn il-proposti kienu milquha b'mod pożittiv mill-esperti mediċi, fosthom il-kirurgu tal-ortopedija, il-professur Charles Grixti. Dawn jiena il-pjani narhom bħala pjani kompleti, fis-sens illi mhumiex short-term measures biss. Huma long-term measures, qed naraw il-qudiem kif nistgħu naqdu il-pazjent, unpoġġu dejjem il-pazjent fil-qalba tal-kura. Qal li sfortunatament fil-qasam tas-saħħa il-politiċi jaħsbu għal miżuri f'leġislatura waħda biss, jiġifieri miżuri short term. Jeħtieġ iżda qal il-professur Grixti li l-politiċi jibdew ukoll jintroduċu miżuri fit-tul bilan li jiddaħħal l-għaqal fil-politika dwar is-saħħa. Fl-opinjoni tiegħi dak li qed jipprova jagħmel il-Partit Laburista bil-pjanijiet tiegħu jaħdem bl-għaqal short term and long term planning. Qal li problema ewlenija fil-qasam tas-saħħa hija l-kura primarja li tul dawn l-aħħar snin tħalliet ta' għalura. Hemm defiċenzi fil-kura primarja. Id-defiċenzi tal-kura primarja huwa number one illi meta tmur hemmhekk illum sib tabib għadha sib ieħor. U allura m'hemmx dik ir-relazzjoni bejn il-pazjent u t-tabib. U jekk m'hemmx dik ir-relazzjoni hija bażika, għalija dik is-sistema fallit. Jeħtieġ li tiddaħħal sistema ta' IT fil-kliniċi kollha suġġerixxa l-kirurgu, dan bilan li jkun hemm kontinwità bejn it-tabib taċ-ċentru tas-saħħa u l-ispeċjalista fl-isptar Mater Dei. Jekk pazjent iżomm l-istess 3 sa 4 tobba qal il-professur Grixti, it-tabib iħossu responsabbli aktar għal dak il-pazjent. Jekk kreajt di relazzjoni li qed nitkellmu fuqha, tant se jħossu il-tabib responsabbli għal dal-pazjent u tant jixtieqlu l-ġid illi jimur out of his way u jara kif jagħmel biex idaħlu għal kura sekundarja tiegħu. Semma wkoll iċ-charter għad-drittijiet tal-pazjenti, xi ħaġa li l-pajjiż irid idaħħal għaliex kull pajjiż Ewropew huwa obbligat li jintroduċih. L-ikbar sfortuna spjega il-kirurgu hija li l-pazjent qed jitlef id-dinjità tiegħu meta jitpoġġa f'kurituri tal-isptar. Qal li l-problema hija tnaqqis ta' 200 sodda fl-isptar Mater Dei meta mqabbel mal-isptar San Luqa. Jiġifieri jekk aħna nsolvu din problema tas-sodot, sa telimina id-delays li jkun hemm fl-emerġenza u sa telimina l-konġestjoni li hemm bi-stretchers u l-pazjenti fil-kurituri. Il-professur Grixti tem jisħaq li din hija problema li trid tiġi indirizzata malajr kemm jista' jkun. Aħna ma nistax nsolvuha f'ġurnata, però hemm metodu kif trid tiġi solvuta u trid tiġi solvuta fl-opinjoni tiegħi trid tiġi solvuta immedjatament.